Quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabbret f'Ħażebbuġ, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar iżjed proposti favur il-familji f'pajjiżna mill-Manifest Laburista, fost oħrajn għalli ġenituri li għandhom 3 tfal jew aktar u allura jiffaċċjaw spejjeż differenti minn familji oħrajn. Gvern ġdid Laburista se jkun qed jagħtihom għotja biex jixtru vettura akbar. Intom ġenituri li għandkom 3 tfal jew aktar. L-ispejjeż li taffaċċjaw intom huma differenti minn ta' familji oħra. Sallum kontu waħedkom meta kien ikolkom bżonn li tixtru karozza akbar. Wara 30 ta' Mejju warajkom ikun hemm gvern Laburista ġdid botja ta' 5,000 euro biex tixtru karozza ġdida u botja ta' 12,000 euro jekk il-vettura tkun waħda elettrika. Dr. Abela wkoll tkellem dwar dan fi sfond li l-ġimgħa fil-għaxija se jiġi ppreżentat l-ewwel manifest elettorali fl-istorja ta' pajjiżna li fih 25 mira speċifika ekonomika, soċjali, ambjentali u kulturali. Dan minn barra wkoll li hu l-ewwel manifest fl-istorja ta' pajjiżna li s-suċċess tiegħu se jitkejjel b'kemm il-miżuri tiegħu se jtejbu l-benesseri tal-Maltin u l-Awxin kollha. Hawn innota d-differenza mal-Partit Nazzjonalista bil-Partit Laburista li diġà iggarantixxa s-suċċess ta' dan il-pajjiż minkejja sfidi bla preċedent. Sattant Dr. Abela ħabbar ukoll li persuni li jalqu l-61 sena u jibqgħu jaħdmu flok jirtiraw minn barra li se jingħataw is-super bonus ta' 1,000 euro u jistgħu jgħaddu il-bolol żejda lil konjugi tagħhom. Gvern ġdid Laburista se jintroduċi benefiċċju addizzjonali għalihom. Wara 30 ta' Mejju warajkom se jkun hemm gvern Laburista ġdid li se jagħtikom ukoll is-super bonus tal-1,000 euro, tistgħu wkoll tgħaddu il-bolol żejda lill-konjuġi tagħkom, imma mhux biss fadal aktar minn hekk se ndaħlu benefiċċju addizzjonali ta' 500 euro fis-sena għall-4 snin ta' wara. Sosten ġdid ta' 2,000 euro oħra sa meta tirtiraw sal-età ta' 65 sena. Il-Prim Ministru qal ukoll kif dawk li jippjanaw li jinvestu f'binja sostenibbli li ma jużawx wisq enerġija, Gvern Laburista jagħtihom lura l-ispejjeż kollha tat-tariffi tal-ippjanar. Sostna li għax pajjiżna għandu ekonomija tant soda, Partit Laburista jiflaħ li jpoġġi quddiem il-poplu programm ambizzjuż għal leġislatura ġdida, programm li permezz tiegħu ikun maċ-ċittadini f'kull pass tal-ħajja u temm b'messaġġ ċar li dan hu biss il-bidu ta' triq ta' ġensna lej il-prosperità l-ġdida. Intom żgħażagħ, intom ġenituri, intom singles, intom koppji, intom anzjani, intom pensjonanti, intom ħaddiema, intom negozjanti, intom self-employed, għax intom Malta u Malta, intom il-ħolma tagħkom, il-proġett tagħna. Grazzi.